ti għaj bħala family therapist tilaqani ma' ħafna nies. ħafna nies differenti li ġejjin minnoqs ma' differenti, b'idejat differenti u li għandhom problemi u ċirkostanzi tal-ħajja differenti wkoll. Kienu dawn in-nies li tul iż-żmien urewni r-rabta b'saħħit tal-jem bejn il-problemi li n-nies jiffaċċjaw u d-deċiżjonijiet politiċi li jittieħdu tul is-snin. Jien, bħala persuna liberali u progressiva, u għalhekk iddeċidejt li nikkuntesta l-elezzjoni ġenerali mal-Partit Laburista. Għaliex ħassejt illi fiħdan il-Partit Laburista biss nista' nwettaq il-ħolm politiku tiegħi. L-an tiegħi għax jiena bħal Maltin u Lawċ inkollha il-familja hija valur assoluta għalija, huwa li nikkontribwixxi fit-tisħiħ tal-valur tal-familja għal bil-Maltin u Lawċ inkollha. Ċalija Zoppardi, rib il-familja tiegħek.